Empowering Your People, Healthy Minds for a Thriving Workplace kienet it-tema ta' konferenza organizzata mill-Fondazzjoni Richmond bis-sem ta' diversi għaqdiet biex titqajjem kuxjenza dwar is-saħħa mentali fil-post tax-xogħol. Ma' TVM News, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond Daniela Kalleja Bitar qalet li s-saħħa mentali għandha tkun priorità fil-postijiet kollha tax-xogħol. Il-kelma saħħa mentali hija stigmatized, għax aħna naħsbu saħħa mentali, naħsbu mart mentali. Aħna rridu li wkoll in-nies li huma fil-mental well-being tan-nies nagħtu tkasu wkoll li inti iżżomm is-saħħa mentali tiegħek. Fil-konferenza ħadu sem diversi professjonisti minn oqsma varji fosthom sidin ta' negozji u kumpaniji li jemmnu lis-saħħa mentali fil-post tax-xogħol m'għandix teqpa' stigma, kif spjegat l-avukata Ann Puġejja. Għandna bżonn ikonna ħafna aktar awareness u da tiġi minn kull wieħed u waħda minna li aħna nitkellmu bejnietna, ma nħossunix skomdi li nitkellmu ma ta' fuqna, ma nħossunix skomdu illi nispjegaw ruħna u ngħidu għalfejn nħossuna skomdi f'daw iċ-ċirkustanzi. Fil-ftuħ tal-konferenza, il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela għalli ħadd m'għandu jitħalla jaqdef għal rasu. Tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jinvesti biex iħares is-saħħa mentali ta' kulħadd.